biex nitkelmu fuq it-turizmu kif konna sejrin u kif semmorru, Joseph Formosa Gauci, President MHRA. l onet e, n-għazgħu fil-ġiet reporter u koll n l-eku kol fuq il-fat li dal se tkun f ġdida pala fil-MTA. Fi Ekku, suppost, għal-bidu e, ta' ġunju e, nasum il-għol ti għaj pala ċif eżekutiv fil-MTA u nispicċaw kol mil-kariga li għandilu ta' president tal-MHR. Mela, sej se, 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 kollok ovvjament sej koll l-opportunità, n fuq l-MTA u naraw eżattament affarietu ħra il-xogħol tal-ħimti għaj. fuq imma fuq l-axħar xieċċur t-istatajt u xħet naraw fil fotur fil-turizmu. L-axħar xieċċur sitt naraw jisu it-tini xitwa wara l-introduzzjoni tal-low cost. Għana nafu l-introduzzjoni tal-low cost bdiet f'Novembru tas-sena U kien f'Novembru ta' dik is-sena li bdejna naraw żidiet wara andament pjuttost disastruż fl-2006. Ġifieri il riżultati minn Novembru la huma interessanti għal fatt li issa qegħdin naraw żieda fuq zida li kien hemm is-sena ta' qabel. Ġifieri qegħdin nikkonsolidaw dak li għamilna e, fis-sena preċedenti. It-trend li kien din ix-xitwa kienet waħda pożittiva fin-numru ta' arrivals li ġew f'pajjiżna ma dan wieħed trid jara meta qed tara l-andament tal-industrija, trid tara wkoll kemm qegħdin idumu dawk it-turisti f'pajjiżna. U l-length of stay għadha niżla dan huwa fatt li wieħed ma jistax. length of stage kemm idumu it-turisti f'pajjiżna x'aħna fl-aħħar mill-aħħar, l-importanti huwa kemm għandek il-jili li qattaw turisti f'pajjiżna jistgħu jiġu żewġ miljun turisti, jekk jiġu kallej wieħed biss inkunu armi li qegħdin illum. L-importanti huwa li nġibu t-turisti u naraw kemm dawn qed idumu. U din length of stay hija e... niżla. Allora l-inkris li għanna bżon e, fin numru ta' turisti ġi f'pajizna, i dajem jizdiet biex aħna nistaw n-zommu l-istess numru ta' Meta, naraw l-impatt li kienem fuq bin low-cost airlines, kena Ryanair, issa Clicker, u kienem, il ħanidwek il, il-diskors il, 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 il tal-operaturi, tal-diskors tam min kienet jahda fil-turizmu, kien diskors serju mela, kien diskors ta' tijedu daw għanna bżunum daqs il-ħobs, għax dinija soluzzjoni, dinija soluzzjoni. Kem, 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 kem nistaw ħani xin il-growth it-kabbir f'da settur? kam jista' jikber f'da settur? Naħseb pridu noqogħdu attenti. Bla dubju ta' xejn il-fatt li ġew il-linji tal low Cost kien fatt importanti importanti ħafna biex ġibna il riżultat li kellna s-sena l-oħra. Però m'għandniex ngħidu li kien low cost biss, fl-aħħar mill-aħħar. Il-low cost kellhom il-parti tagħhom. Il-linja tal-ajru loħra, inklużi l-Air Malta, kellhom ir tagħhom ukoll. U aħna dejjem għadna illi l-low cost ma jfissirx jekk noqogħdu attenti daqqa ta' tal-Air Malta, imma l-Air Malta tista' tkompli topera u topera tajjeb. U aħna ir-riżultati ta' Ejja jinkunu sinċir imma l-Air Malta bdiet taħseb b'mod kalkulat li tbiddel ukoll it-tariffi tagħha

u iktar turisti per d sena u il hasitur rajna l spagnoli li azba azba kollha no hormu spagnoli abel konna naidu l koma kis l-Ingilterra, l ġermanja Franza u l-Italja. Però il riżultati li naħseb sa jkollna di sena minn Spanja sa jġibu suq Spanjol fuq l-istess livell ta' forsi suq Franċiż. U dan huwa grazzi naħseb għal-fatt illi daħlu linji tal-ajru oħra hemm ir-Rajne, Eh, għemmi klike u issa sajkunem u kol linja tal-ajru minn Madrid, ġviri ħajkonna very good access lejn Spanja u għanna għammont konsiderevoli, għaltin sejrin emm, imma għammont konsiderevoli. Fejt tara, fejt tara, fejt tara, tkabbir ġdid fl-Europa li, li assolutament għasħarisna leħ. Jena naħseb, irridu nibdow nħarsu jekk ikonna rizorsi lejn l-Eastern Europe. Em pajizi emmek, pajizi per il-Baltiċi, Latvija, Litwenja, eccetera, fejn l-ekonomija taħħom ħarġet mill-era komunista, il-nissi l-umġnata eti ċertu għamont ta' disposable income, il-level taħħom tila u ma' li morru għal-vaganzi u la' dubju ta' il-klima tal-Mediterran għan iġġej minn dawk l U għal għal luftit l il l u jaslu Malta daw. U meta jaslu Malta ħna ħafna x'noffru, imma hemm ħafna ukoll ħafna problemi problemi li ma solvejniex. Ħalli nitkellmu fuq xi ħaġa sempliċi l dera dera ġenerali tal-pajis, forsi s-servizz im-anzax, forsi u koll l-kualita ta' ekel n-niprovdu, Daw ma jinkwetawx. Jinkwetawna u jinkwetawna ħafna. Aħna dajem għadna il-settur ta' turizmu għem tlet areas importanti. <palélan> Il-marketing li semmejna u l-accessibilita' pero l-prodott. U jena naħseb li gbar challenge li għanda l-industria prezentament Ija l-istat tal-prodott. Aħna rridu nizguraw li dawk it-turisti li jiġu jew jiġu para turisti normali jew jiġu anke bil-cruise liners, ikunu sodisfatti b'dak li jaraw u l-esperjenza li jkollhom f'pajjiżna biex meta jmorru lura jew huma jiġu lura, jew għalmenu jkollhom xi xa ħaġa pożittiva biex jgħidu -ma, fuq Malta lil ħadd ieħor. U jnaħseb li ikbar challenge li għandni u meta wed jitkellem fil-prodott, kif għadek hemm qatta jeb spektrum sħiħ ta' affarijiet għandek is-servizz li wieħed jagħti, għandek il-prodott mill area ta' toro u infrastruttura għandek it ta' jek li li għetjati il-level ta' servis li kunem ġollu lukandi u ġall-restoranti ġiviri uwa firxawis. Meton Meta' kelmu fuq dawn il problemi jemżoġ li livelli jem il level edukattif li id u għax għabbel ma għabbel it-tambar it-tambar xortu għadandom ċertu ċertu nuqasta ta' ħanidu għek ta' altruizmu li għatu għas dak li jem madwarom. Mbatem l-infurzar. U fuq l-infurzar, intom t fuq il-gvern, l-autoritajiet. L-infurzar naħseb poa għarja fejn fis li għaddit għahna pala meċċar jkun għadin najdu għafna u ninkoraġi l gvern biex jkun għem infurzar izjed stretch. Infurzar fuq għafna farijiet. Bdejna li tiftaħ tiftaħ karso sajf li għadda l inforzar fuq li ridna li joħorġu il-regoli tal-bini. hemm situazzjoni fejn meta kien għet jussir xol ta' bini, ta' propieta, l-għonet ċertu xol fis sajf mandu xissir. u daqqa bil-misuri li t-tihdu naħseb minna pass l Imman Immanki il-building sites għandhom ikunu mottija b-mot illi dak li għaddu miħdejom ikunu jistaw jaddu liberament. Un um bat għandek inforzar u kol terġi toħra. -oh eh, inforzar, per eżempju, għanem għadna illi l-eżempju u <coughs> l-dera ta' pajizna, eh, ma' jinti kollok, għafna studenti fit-toro,

iktar hemm li kunem hemm kostruzzjoni għall-akkomodazzjoni ġdida, iktar se jkun problema ta' danni dannu għall ambjent di mish ċirku u intom, e, ma taħsbux li at the end of the day, kif jajtu l-Inglisi, jem okay. situazzjoni li intom stess at-tervenaw I i i is sodda fej se tordu, bazzgħamen? Mux teċessarjament, unaj li kalix, aħna bħala meċċaraj sinna si għal-numru Il ta' il-polisi ta' tkun, il-lukan, kem jistajkun, lukan diġodda, mandu xikun u għan Virgin Land, imman dik taqbat lukan di antiki, prodott antiki, tuqqaw, tirranġa u tqedu f-prodotti zjed frisk. Għana per eżempju, naħsbu il-li jem opportunitajt gbar fi bliet bħal belt il-birgu, ecc. Fej u għeti tip ta' botik hotels. Għeti kollem per eżempju lukan dizar, ta' ċertu. Għeti kollem botik hotels li juma kifattin tajab għafna ta' kualita, għallu għati ġib turist ta' kualita ħjar li jom fuq l-okki zjed. U naħseb jem li għanna nżidu. Fl-axħar ftit sekundi ta' program, inti sej kollok rol ġdijt fl-MTA. Ekkum. Fiftit klim, fiftit klim sejkunu, sin xin il-vizjoni tijak? Il-vizjoni tijak uwa, ija, illi ħafna minn dak illi aħna tkellimna u bħala meċarej u sħaqna fuq jina ssa naħseb għandi l-opportunita illi dawn laffariet uħut minnom nitprovan edom ġol pratika. U naħseb dikija l-akbar challenge illi irrit namel jien personalment, għaxu irrit dak il-pass minn li uħet kritika għal uħet jikollu l-medzi fideħ biex jistajame xaħġa biex dik il-kritika tijak. U management ahjer t mta ta' sepp li għi priorita'? B'la dubju ta' xej, wahda me l-affarijiet naħseb li kienemni es mta il-fat li ma kienċem CEO u ċertu posti toħra ta' management għal-numru tazmin ta' ceo kważi sena. Jena naħseb u għal organizzazzjoni ta' dakil daħs, ma jist situazzjoni tajba. U b'dak il komment na' li f-ġunju forsi konna l-opportun għazin kermu pal-MTA.